għal-dejjem, u vera l post din is-sessjoni ħadd post l-ħardarka u għandu għana ġuristi, kien sessjoni interessanti u ġifieri. U provajt hemmhekk nipprova nitfaq ħafna drabi dan kien li nikteb mod partikolari f'okkażjonijiet bħal dawn ikunu ġejjin minn ħafna mill-profond anke tiegħi nifsi ħadd kittu ieħor u kultant ta' tal-botti li nipprova nitfa' biex inqassam u nxerret dawn it-tip ta' ideat ikunu għalija wkoll ta' li jiena nipprova li naqsam l-esperjenzi tiegħi anke magħkom kif tagħmlu intom. Mela, frażi spiċċajt biha u xtaqt forsi għandha nibdew biha. Ara x'mintix tagħmel x'qed tagħmel. Tanġen. U din tfakkarni ħafna f'xi ħaġa li xtaqt insemmi ħafna llum. Il-famuża to-do list. Kulħadd jgħidlek illum irrid nagħmel hekk, irid imur hemmhekk, insajjar hekk, insaq il-pjanti, kulħadd għandu to-do list. Però sabu wkoll illi kważi iktar importanti mit-to-do list hija li jkollna not to-do list. X'hi differenza Karl? Mela aħna kulħadd jikteb xi jixtieq u x'għandu bżonn li jagħmel. X'l-aħjar li ma nagħmlux, lista kultant ma jkollniex. Allura aħna ejja nħarsu lejn ħajjitna. U ngħidu anke forsi minn dik il-lista stess li naħtieġ. X'hemm minnhom li mhumiex importanti? Ħalli għandna nikrea ħin għall-aktar affarijiet li huma importanti. Mela pereżempju, naf li dan huwa mbagħad kunċett pjuttost kumpless li ħansemmi, però hemm min jgħidlek jiena jekk ma nafsilx id-dar kuljum ma nkunx jien. Psikoloġisti jgħidulek dik għabli tkun anke ċertu fissazzjoni, ċertu addictions, jekk nistgħu ngħidu hekk, u nifhem li dak li jkun li mhux faċli tagħha. Però ejja ngħidu li inti bqal frankajt sija fil-ġurnata. Għax inti illum qed tgħid li m'għandekx ħin għall-exercise pereżempju, jew m'għandekx ħin biex tqattal ħin ma' tfal. Jekk inti frankajt dik is-sija kuljum pereżempju, ma stajtx imbagħad li tfal biex ma nsemux anke l-exercise. Daħħalthom fit-to-do list tiegħek. U għam jgħidix għedek l-għatajt, jimma nix għad it-tfal diraj. Pero nintaqa ma ħafna nisa. Il-għafel għu nitkellmu ħafna fuq l-exercise, fuq ix-xaqam, eccetera. Kemm semmu li parti mill-luċijiet tagħhom, forsi anke parti mill-fatt li huma jiklu aktar milli jaħsbu li għandhom bżonn, u għadha bċertu dwejja akkumulat. Ostom li ma jqattawx biżejjed ħin mal-familja. Mela, ħares lejn it-to-do list tiegħek, irid naħsel hekk, irid nagħmel hekk, u wara li ma minnhom tista' titrasferihom għal not to-do list. Biex nagħmel xi ħaġa ġobra ta' priorità u ħalija. Inutli li tipprova tnaqqas l-ikel u tibqaddej l-istess stil ta' ħajja biex tipprova tnaqqas il-pis. Dan li qed jgħid Mattias hawnhekk hija xi ħaġa interessanti qabel nibdew il-telefonat għax naf tkunu ħafna minnkom tkunu biex tistaqsu domandi. Ir-raġuni din inna nagħmlu għal insibu fil-attwalità. U forsi hawn min immaġna ħafna affarijiet nagħmlu għal inkollu xi ħaġa ġleqdi, ġlelleġ. Inta tkun sempliċità li twaħed il-tiegħek jiena ngħid kull ġurnata l-età tiegħek ta' 47 sena il-ġnub tal-Cards is-sempliċità U jiena forsi x'nifhem biha jiena il-kelma li jkollok quality time. Kemm nibdew minn personali. U mbagħad nimxu anke forsi quality time ma' tal-familja. Jista' jkun illi pereżempju jiena jkolli ġob mit-tmien filu sa 5 sena. Però jekk imbagħad fil-ħin li suppost qiegħed ma' tal-familja jiena iktar moħħni fil-World Cup, iktar moħħni biex intekkel fuq il-mobile, jiġri għavolja qiegħed mal-partner tiegħi, però bil-kemm qed nagħti każa jew nagħti każu. Mela sax, kważi jista' jkun jiena qasbis qiegħed għax m'iniex pereżempju. Rajt li l-oħra, ma tissibni, jgħidlek li jisma' jiena naħdem mit-tmien sa tmien. Kuljum. U m'għandi kważi għal xejn. Imma wara 8 ma nagħmel xejn li tmien ma tfal ma tal-familja. Ikolli nistaqsijiena anke milli nisma' dak li jkolli ma tippreferi minnhom. Pereżempju fejn jidħlu anke il-membri l-oħra tal-familja, jgħidulek aħjar ħin illi ħadem it-tmien sa tmien, imma wara 8 qattaw miegħi kien fully engaged għamel sija tajba sa tkun tajba. miegħi mhux jkollu żejjed. Mux il-tul tal-ħin, imma il-kwalità u l-exercise, unek fejn il-linja, għazza jisir. Illi jekk inti ħatoqgħod pereżempju tmur għax għamil sija u nofs il-ġim,
li 3/4 minnhom qatt ġej u sejjer tibgħat il-messaġġi u tieħu telefonati. Aħjar għamilt nofsija fejn dak il-mobile għamiltu silent, poġġejt il-mobile ġol basket, trenjajt, iffukajt fuq ġismek, smajt naqra mużika, qed kelma ma' tiegħek qabel, qed kelma wara u komplejt bil-ħajja. Mela aħjar nofsija u sew milli sija u nofs ta' parsi sew. Tagħti input lill-personalità tagħna direttament li sewwejt. Illi nifokaw fuqna nfusna. Naħseb li hawnhekk forsi jista' jagħti il-każ li l-maġġoranza nazzarda ngħid illi ma nifokawx fuqna nfusna. Skadda isna żejda. Narawhom żejda, il-fatt li żied ċimki wkoll din teorija. U qabel ma bdejna konna nitkellmu jraw inti Karla fuq l-ansjetà. Fil-fatt jgħidulek li parti mill-ixxi tal-ansjetà hija isu forma ta' qalan illi ġismek ikun qed jgħidlek isma' ħin. Hawn xi ħaġa vera importanti fil-ħajja li inti qed tħallija barra. Da jista' jkun mhux tagħti każ biżejjed jagħti nifsek. Jista' jkun illi inti pereżempju b'mod soċjali ma tantx inti qed tiltaqa' ma' nies, ma tantx inti qed titkellem ma' nies. Jista' jkun pereżempju sabu li ilek ma tara x-xemx li fil-fatt insibu anke f'pajjiżi m'għandix ma taraw xemx fejn qed transi daw depressjoni tkun ogħla. Parti minnha hija li x-xemx tagħtina ċertu vitamina D. Hemm min ukoll li dejjem ġewwa ġolbini jisu bil-kemm jara l-arja ta' barra. Allura l-ansjetà ġieli tkun sempliċi ngħidu hekk warning sign illi xi ħaġa hemm bżonn tinbidel. Issa sfortunatament ġisimna huwa manual komplikat ħafna. M'intix pereżempju tal-poker kif ħana kif suppost ixeru da ħammur fuq page fajgu lajti. Ġisimna jibda jagħtina l-warning signs minn kultant ma jkun ċar. Issa rajt ikun hemm affarijiet il-qajma xi titħażaq, naħseb milli kelli filt nassumi inti. Però l-ansjetà u d-depressjoni fost l-oħrajn ma jkunux daqshekk ċari, però tipikament iduru dawn l-affarijiet. Qed nagħti kaskaj nifsi jiena soċjevoli biżejjed b'mod naturali. Affarijiet li nista' nagħmel aħjar, forsi l-mod naturali kollu huwa l-ikel. Li jiena imissni li jkun iktar ikel naturali. Jiena jmissni noħroġ iktar għall-arja. Jiena jmissni iktar nfittex ix-xemx. Nifferissjaw il-klima lill-omilju li jaffejku. Imma natura meta ħana noqogħdu nilagħbu ma' natura kar. Huwa hemmhekk fejn normalment jibdew il-problemi. Xi ħaġa wkoll li nsir jiena hawnhekk għamilt li kollox għandu qiegħu. Dan għaliex ħafna jippruvaw ilaħqu ħaġa iżda mbagħad jarawha żejda lilhom infushom, jaraw żejjed lilhom infushom. U forsi kultant tgħidu u dan xi tgħid. Ejja nagħmlu biċċa xogħol li jkun xejn nirriflettu aħna lkoll. Kemm verament kultant aħna inħossuna pereżempju guilty għax għadna sija żejda. Għax pereżempju wara l-ofsinhar tal-programm tiegħi u poġġejt bil-qiegħda jikra kafe u forsi qed tieħu xi ħaġa bil-kwit u tissegwi l-qiegħda ħankompli għax issa jiġi dak u jiġu daw u ma tlaħħaqx insubuni bil-qiegħda. So what? Ħafna għandhom din il-mentalità li qisu qegħdin jisirqu xi ħaġa minn ta' xi ħadd. Mentri mhumiex jintefqu illi qegħdin jisirqu minnhom infushom u mill-opportunità li jistgħu ħanidu l-ewwel telefonata, ma nixtieqx kollu nikkritikaw ta' ma jiena hija terapija Mattias u naf li anke intom tibdu gost titkellmu magħna. Hello. Hello. Insellimek, sinjur. Wara l-ofsira tajjeb ta' Lilek. il-proċess ta' programm li qed tagħmilha. Grazzi. Ix ejtellem il-messejja. Il-qalb kollha tisimha. Ta' Ngħidlek, jiena mara ta' 67 u għadħetni vera ħoxma u għamet ħafna margini u il-mort nimxi fl-iskwarti kull-jum kważi u daqqa noqsija issa jitniqtajt qalbija kollox. U meta nsemmi li kil-partida ta' t-teqtuni nervi u daqqa depression. U nixtieq naf x'għandi nagħmel, imma miru daqqa bija nibdi nħabbal il-xogħla u jiena nidhen 82.4. Għam fidi normali jisniju. ħafna u għet il-kat mdajqa u bidwajja għazmira u bidwajja għazbarti bija nisti. Xukka jti xandi namen jisimek fuq televizjon.
billi nikonkludu li għandna dwejja kbar ma nagħmlu xejn anzi anke l-esperjenza li għandi fil-kien ma' diversi professjonisti sfortunatament il-ħażin imorru għandha. U allura l-konklużjoni tagħna li ngħidu żmanni dwejja kbar ma ħassolu biex il-inizju mezz kif nistgħu nagħmlu li ngħidu nsibu soluzzjoni aħna stess. Aħna darbi m'hemmx U jiena ħnejdlek imorru pass qabel kif nitkellmu ma' nafusna. Mela il-ġimgħa l-oħra semmejna anke l-famuż Tony Robbins. Waħda mill-iktar affarijiet kbar li nista' ngħidlek li tallimt nagħmel il-persuna hija il-vokabularju kif titkellem jagħmel. Mela jekk jiena pereżempju ngħid ara naqra waqali dan xi problema kbira għandi. Moħħok li tajtu ħajjamel. Moħħok isu computer. Aħna jekk nużaw pereżempju search engine u nikdulu pereżempju killing, ħajġiblek il-tratti ta' nies opportunity. Jekk nikdulu loving, ħaġiblek il-tratti tagħna, jiġifieri dak li tieħ ħajatik. Mela kieku pereżempju għak ħadd il-pari l-distina da kemm ċem bedax naf li ħafna magħha. Jgħidu flok ma' il-Robbins jgħid jissuġġerixxi l-kelma challenge. Għandi challenge. Għandi sfida, għandi sfida. Jekk kienx li għandha l-sfida tista' toħroġ ukoll. Waħda, anke kien ħajja tiġi mal-logħba, it-tfal għalfejn jieħdu gost kollox logħba. Għandhom dan l-oġġett li proprjaw kif ħajżarmaw u mbagħad jarqgħu, provaw aħna x'imkien ma għandnax logħba ħajja logħba. Il-President l-iktar nas kontroversjali għaw bħalissa Donald Trump jgħid jiġifieri għandu ħafna tajba u ħafna ħażin għandu tajjeb, m'għandix dubju. U waħda milli jgħid fil-fatt hija life is a game. Many people fail at life because for them it's a matter of life or death. When in reality it's a game. Dan huwa bniedem li wasal biex hu President tal-Amerika. Il-ħajja jara l-logħba. Normali jgħidu teddu sena u ħajja bħal-logħba, il-President tal-Amerika wasal bejn wasal, mhux għax għal-prinċep pereżempju wiered it-tron, beda, u minn jagħmlu sorta Donald Trump, beda literalment outsider totali li jibqa' President. Ġifieri, right, ngħidu għandu it-tajjeb u l-ħażin tiegħu, però biex wasal sinjali anke il-logħba tiegħu għax inti kwalunkwe ħaġa li tasal tibda minn moħħok kienet il-motivazzjoni li tkosta kumbatta konsistenza u determinazzjoni ta' kollha jagħmlu il-diffikultà ta' ħafna minnha, u qed ngħid ħafna minnha x'anke tiegħi wkoll, hija l-motivazzjoni. Però ħafna minnha wkoll iħarsu lejn pereżempju ejja morru suġġett dwar professjoni tiegħek mela. Ħafna huma dawk jew kellha ħanuħu minni. Kieku jiena kolli naktar livell mill-klassi se nagħmel insomma professjonali bħalek, jista' jkun li il-perspettivi tiegħi huma li jiena ġiemet ħallina niġi impjegat biex nkun għaluk forsi xi 10 sena li għandi għal jibqa' mhux. Ħafna affarijiet minn dan, jiena sepp il-maġġoranza dik li jkollhom omer. Kemm taħseb li dawn in-nies ħajrnexxu dak li huma jkunu jixtiequ li jaslu il-post tagħhom jew diffiċli. Tajjeb ħafna kan mistoqsija tal-ġen fil-fatt li sabu wara. Illi dak li inti l-aktar li jgħin biex tibda huma dawk l-affarijiet li llum qed iriduk. Mela pereżempju tajt jiena iddejjaqt il-meta qed imur il-baħar, nikxer saqqi għax il-mosku ħadd ħares lejja, ninżel niġri l-baħar, tajjeb ħalli ħafna jarani jekk jista' jkun huma li nitlantat. Hemm min jgħidlek niġi biex noħroġ fil-għaxija u m'għandix nilbes. Kollox issikkat, nispiċċa niġi mal-kwartner, nispiċċa l-argumenta, nispiċċa ma jkollix ħadd ikun. Dak normalment huma l-affarijiet li ħajibdew jimbutaw u jwaslu biex tibda tinbidel. Mela dawk importanti li ntaqgħu magħhom. Illi aħna nkunu nafu preċiż, idealment naqdu biċċa karta u bajlu u niktuhom biex narawhom. Għax meta inti mill-Babilonja li konna f'hom taħsibijiet tikteb ħatara ħafna iktar ċar u ħatirraġuna ħafna aħjar. Mela ikteb anke dawk l-affarijiet li minħabba fihom inti temmen u inti tixtieq tinbidel.
Jista' jkun anke affarijiet serji. Per tabib għallek ħin, inti għandek bżonn dik l-operazzjoni, qabel ma tonqos 20 kilo jien ma nistax nagħmel kien. Jew il-tabib jgħidlek jekk m'intix ta' tonqos fi żmien xarej, jiena ħajkolli nagħmellek dik l-operazzjoni jew ħajkollok tibda dik il-mediċini. Ġifieri dawn jista' jkun mhux ġast affarijiet ta' dera u ta' fili, ta' saħħa wkoll. Però jekk aħna ħaneħlu hemmhekk biss, mela jien ngħidu lejna l-vjaġġ. Jekk ħaneħlu fuq minn fejn nitilqu, mhuwiex se jwassalna għandna ħalu. Li ħajwassalna għandna ħal-oħra, ħajkun li aħna jkollna goals ċari, idealment kien bil-miktub ukoll, ta' fejn irridu naslu. Ikunu reali, u apparti minn hemm, irridu jkunu għalik li jistgħu. Mela min jgħid isma' jiena irrid nasal biex nilbes size 40 biex nisodħal ir-raġel. Għalik ma jfissru xejn u mhux għatafna. Jista' r-raġel anke jagħmel x'għamilek. Normalment issa jista' jkun tant ikollok biża' li diġà minna jgħid se negattiva li forsi tara tasal. Però minn ġewwa il-kwalità ħajtek għasku immens biex ngħidlek. Però aħna qed nagħmlu just overview għax kif qed issemmi tajjeb ħafna inti hemm fatturi oħrajn kbar. Għal pereżempju, illi jkun hemm nies li qed jagħmlu miegħek. Illi inti mhux mort tiltaqa' ma' magna, inti mort tiltaqa' ma' coach, ma' żewġ coaches. U mort tiltaqa' ma' nies illi bħalek għandhom goals simili, jew problemi la sejjaħmilhom hekk, ejja sejħulhom challenges illi telqu minnhom simili bħal tiegħek. Diffikultajiet soċjali. Issa meta nitkellmu xi ħaġa soċjali, kelma soċjali hija kbira ħafna. Jixtu ħafna affarijiet taħt il-kelma soċjali. Issa dak jgħid hekk ma tiegħek se xi ħaġa interessanti ħafna. Jista' jkun ħafna drabi li jaf kemm minnkom qed issebbuna li għandkom tred minn id-dar li għandkom affarijiet li xi mod jew ieħor tħajjar xogħol huwa tajbin. Binijiet orizzonti tajbin. ċek tajbin. Ma kemm hawn minnkom li qegħdin joħdu ir-rafju, il-basement, jew il-boxroom, jew dak is-sodda, jew wara sulfan, jew wara l-garderoba, l-internet nara ħafna nomra. Forsi jkunu jagħmlu upgrade, ġeneralment għax il-videos u xebba u malqin ħafna mużolizzi. Għadini, u tant tkun diffiċli ħafna biex persuna jiddilja, jirraġuna, jiftaħ qalbu, iferra ma' parat, ma' marna. U naħseb dalli qed jgħid l-Amerikana ma' tiegħek li inti tkun fi grupp, f'motivazzjoni, determinazzjoni waħda, direzzjoni waħda, bħala unit, not a single person. Praħra jterġajt in partikolari, għannu aħna bħala unit, bħala team, mhux bħala persuna, flimkien niskurjaw. Naħseb li din tgħin ħafna fil-motivazzjoni tagħna il-bnedmin li kultant ikunu dgħajfa. Minn barra nidru mod, ma mhux ma kunu. Għandu telefonata waħda. Hello? Hello? Insellimlek. Hello? Insellimlek. Insellimlek. Għalli għetat, tal-program. Ma tistax t-jolbu il-għemu personali, u x-numru tijaw. Għanna d-problema jiena, u l-għemu personali. Taħan il-dettalji tijak ta' u bil-qalb kolla għanna l-professjonisti tagħna biex nagħmel qudiemna jkun nippruvaw nagħmlu ħafna ċittadini ħafna għawċi mod mill-aktar ġenwin ħafna għarri senza interessi ma bil-bona volontà tagħhom jiġu hawnhekk. Il-katina ta' professjonisti qiegħda tiżdied. Għandna kollox aktar minn design personalità li qiegħda ddur kull 15 waqt din it-trasmissjoni. U jekk tinnotaw kummenti li nirċevu nagħkom li aħna nagħmlu l-ħin professjonisti mhux jiġu għaxar minuti għasħaħ traffiku u li qrajn fuq il-professjoni għaw ma jiġi hawnhekk diskutu naqxejn mhux ħażin. Telefonata oħra. Hello. Hello. Hello? Insellimlek. ħanajjek, mux tista' Matteo. Jiena qatt ħafna sal. U taħt idejja kemmex mit-tender, x'issa nagħmel li? Meta tajna nqas ektar biex tgħidilna wkoll, meta inqas f'sal, kemm inqas u kemm? Inqas 10 kilo bil-marter, ġifieri. Inqas ta' 10 kilos. U f'kemm żmien? Isu xahar u nofs xahrejn. Alright,
Grazzi ħafna l-ewwel ħaġa nawgurawlek ta' għax qalbek kolli li kollox nemmen li kollox għandu isir postu wkoll fil-ħajja tagħna. Ħajja ma xejn ma. Mela ara, anke xtaqt li Jgħidna konna kellem eżattament, tajjeb ħafna li nerġgħu nivvatizzaw naqgħu wkoll. Xtaqt li kjabra ma' Sinjora ċemplet qabel. Illi aħna allura x'naħjar illi nagħmlu. U hawnhekk għandna żewġ sejjer differenti. Għandna persuna li ċemplet l-ewwel illi tixtieq li titlef bil-pis biex tħossha li hija waħda li titkellimna qiegħda xi ftit overweight. Tajjeb. U għandna persuna oħra li bħala pis donnu mhuwiex ta' problema, però titħares fil-mera qed tara li hemm il-paħbier. U għat-tnejn li huma l-aqwa soluzzjoni fost tkun dak li jgħidu weight training. U għal benefiċi ta' mi ma jaftaw xaqqa dal-weight training. Mela, dawn ikunu eżerċizzi fejn inti qed tuża il-muskoli kollha ta' ġismek. Għaliex Karl? Għax meta aħna ħanżidu il-muskulatura. Apparti dan jieħdu ċertu forma, dan jaħdem bħal żurżieqa. Il-żurżieqa naħa tkun għolja, iktar għolja dik il-naħa naħa tkun maxxana għal-oħra. U meta ġisimna iżid fil-muskulatura, awtomatikament ħajnaqqas mix-xaħam. Allora daw kif ħatejn dawn iż-żewġ persuni? Persuna A pjuttost ovvja għax jekk jiżid il-masil ħadd titlef mix-xaħam mill qeddejja. Mhux neċessarjament il-pis jinżel bl-argoġġ. Anzi, peress li d-żurżieqa tilha mhix impjoniżda minn oħra, jista' jkun li bħala pis ma jorqodx ta' barra minn hawn, jew sta ċerti persuna overweight għandek għal-tini persuna li ċemplet, dan it-tip ta' training, ta' kif pappir, ħatibda timliek nistaw nużaw dik il-kelma, billi tissoda iktar ġisima, ħalli jkun hemm dak li jgħidu muscle tone, ħalli ġismek jinsu jibda jifforma, jixxejpja u ma jibqax jinsu void. F'każ li għandek persuna li hija għanduża l-kelma irqita, inti tagħmel fejn vera. L-istess ħaġa li ngħidu anke minnu m'għandhomx biżejjed xorta huwa rekomandat illi jagħmel l-eżerċizzju. U biex ikun għala perspettiva, Karl, l-eżempju li semmit is-sinjura waċċellent, illi bil-mart li kellha jgħid tilfet 10 kilos. Ġisimha qed jaħdem Karl. Ġisimha jiddefendi lilu nnifsu. X'jagħmel? Mela, kif ġibna ftit eżempju ġimgħa l-oħra? Ġibna l-eżempju li jekk persuna tkun mingħajr xogħol, mhux se tgħidilna m'għandix il-dar tiegħek, għax għandu bżonn fejn. Però jekk għandi garaġġ, ħaneħles fil-garaġġ l-ewwel. Din il-persuna illi kellha diffikultà kienet ma tiflax xejn użaw dik il-kelma. Ġisimha qal isma' jiena x'inhu l-aktar importanti. Mela huwa jgħidlek li nibqa' ħaj, number one. Li number two niġġieled anke din il-marda. Mela jiena x'm'għandix bżonn. Normalment ikun fost oħrajn il-muscle. Il-muscle bieħu mingħajru ġismek jibqa' ħaj u jibqa' jiġġieled il-mart. Allura, hawnhekk nixtieq nasal, jekk sforz anka il-mart il-persuna kellha bżonn tikol inqas, jew kellha ħafna inqas aptit li tikol, jew kellha ordna ta' li tikol inqas, jismek jgħid isma'. Mill-ftit ikelli qed tikol jiena. Lil xiex ħanati importanza l-aktar. Għal il-fwiet il-kolu, laqwa nibqa' ħaj. Number two, l-indaq l-odda li jġielek lill-mart. Essaċ il-masil bieħu minnari għan il-qaj, minn l-masil nista nibda neħles il-teorija tiegħek li persuna bla muskulu xorta qiegħed tisservajvi, xorta qiegħed jgħix bid-differenza li kif qegħdin ngħidu ikun mhux tant b'saħħtu jew mhux qiegħed jipproteġi bħalma ta' nisimgħu lil Mr. Bernard u lill-professjonisti oħrajn, mhux qiegħed jipproteġi pereżempju lill-poppa u partijiet oħra ta' ġolz fil-ġisem tagħna. Imma xorta waħda jibqa' ħaj, allura t-teorija li qed jgħidilna hawnhekk il-ħarġa tal-Martijas tagħmel sens. Allura sinjura naħseb jiena inħeġġuha biex li tibda tagħmel xi bil-dubju. Għax anke Għandhom il-limitazzjoni tagħha forsi minħabba ċertu saħħa li dak jkollu wara forsi xi interventi biex trattament li waħda kellha parti minn hekk anke minħabba l-età tagħha biex tibqa' flessibbli, biex tibqa' li għandha bżonn il-ġor, li għandha bżonn telfa, biex hija anke tkun tista' tiġġebbel biex tibqa' xi ħaġa fil-kaber. Exercises li ħajsaħħulek il-muscles ejlu tkun iktar flessibbli,
ħajni tkun iktar inti anka powerful jekk nistgħu ngħidu hekk u ħajkollok iktar strength, il-famuża saħħa. Illi iktar ma nikbru, again, b'mod naturali, aktar dawk jonqsu. Sta għalina, il-reġisimna ngħidulu isma' dak u dak għandna bżonna. Mela jiena ħanibqa' nużhom pereżempju jdejja, ħanibqa' nħaddimhom saqajja, għax jekk ma nħaddimhomx, ġismi jieħu il-messaġġ li m'għandux bżonnhom aktar. Jibda Telefonata oħra, nħidu għasta tejdu 17 minuta għazzi għamlu għedin, ma nabaxxu volum ta' televizjoni. Għalew. Telefonata oħra. Għalew. Hello, Karl. Insemmi b'lek. Nistenna nagħmel vot imma nistennejda proset tal-programm. Grazzi. U nistennej proset il-Matteja għax kemm il-darba smajtu fil-programm oħra nirgustaħu l-manda. Ħana jgħid vera jispjega tajjeb. Jien Matteja ċertu affarijiet tal-ġin ma nistax nagħmilhom, onkun naħu pjekiki, kullu naraw, imma nuża naqra hawn għax imur il-logħob, si. Ġalbu, dana, u jien kont il-ħosni, vera tħossot aħjar, imma kont il-ħosni ħafna aħjar, meta mmur nimxi xi mixja li llum ma nistax, għax għandu jieħ bil-ġadani. U dana, u barra nagħmel kont il-ħosni meta mmur nimxi, l-insena ħilmenti, ninsa kollox, vera, il-ħosni nistrieq meta kont immur nimxi. Iżjed minni kont nimmur il-ġim, għax kont nagħmel kollu kont nagħmel, imma spissajt li nomtin tiġifieri għax inkun xi ġidu għandari, però qed ngħidlek vera li meta tmur timxi ħanajdlek il-menti ta' moħħok vera jistrieħu, u tinsa kollox, jew nixtennejt għal-proċess Matteja għal-ġorni il-bedwikon, dejjem il-bedwikon. Ngħidu proċess kalta kollox, ta' biex toħlos, jew kella biex tfossoqaħja, bil-fors, jew tagħmel dieta biss, jew kella tkun terfa' il-ħadid, m'hemmx xi oħra, tajjeb ħafna. Mela, u x'għamel ismajna noqgħod ma nifhmx, noqgħod wara x-xogħol il-dunya tal-ħadid, m'hemmx xi tal-ġen. Mela, anke li semmet is-senjura huma żewġ affarijiet differenti pjuttost mhux bażejxi. Mela, is-senjura semmi illi kienet tħossa elementi klerjati bil-bixi u bla u naqblu 100% psikoloġiku tal-ġen. Għax inti għalli il-mobile, li ketto ma nafx kif jistajnu toħu. U li batet messaġġi għalla dak diġan tajt minn dak il-batet għabel forsi. Issa, il-diffikultà fejn jidħol il-bixi u la mod regolati, da mhux qed per eżempju fej training intensiv, fej qed ngħidu tom b'mod relax, hija li għal-fetros biex titlef ix-xaħam u biex inti tittonja, definitivament mhumiex ideali. Għaliex? Għax huma xi ftit jew wisq apparti li huma qattul tal-ħin u sabu li inti l-aħjar biex tittonja u taħraq daqsxejn iktar xaħam f'qasir żmien, ikun li kieku l-aħjar li tista' xi tagħmel nofsija intensiva. Tajjeb. Apparti minn hekk però illi inti trid tħaddem il-muscles, il-muskulatura kollha kemm hi. U bil-mixi u bla tagħmilhom tagħmlu mhix ħażin, però ma tagħmilhom daqshekk b'mod effettiv. Allura skont qisu dak li jkun x'għandu bżonn. Jekk din is-senjura ħalissa l-priorità tagħha hija li tikli realmenti u li tħossha aħjar, hemmhekk ngħidlek ara inti x'taħmel ikoll. Hemm min jgħid ma jiena fil-fit tal-ħin li għandi minħabba l-impenni tal-familja, raġel, tfal. Jiena ma sax xi xi bat nofsija ġib, allora xi. Dik il-nofsija, b'mod serju, huma mhux biżżvuraw, però ħadmu nisimgħu kollha, allura anke qed jolqtu żewġ ta' safar ġebdew. Issa, għall-mistoqsija vera tajba tiegħek Karl isma' m'hemmx alternattivi oħrajn. Jiena irrid nikkontrolla li kien urri bil-fors niffarħadit u żajt il-kelma inti. Dak mhux hekk. U fil-verità Karl, irridu noqogħdu attenti anke kemm niklu, fis-sens illi anke meta jkun ftit wisq ikun perikolus. Mhux perikolus biss għal-moħħna, però perikolus anke għal ġisimna. Għal ġaġi pereżempju tal-garax.
illi jekk ġisimna ma tajniex biżejjed ikel, biżejjed kaloriji, ħajja nisilna minn dawk l-affarijiet illi l-iktar li noqogħdu mingħajrhom biex nibqgħu ħajjin. U dan huwa il-massis. Għax iridu nagħmlu. Naraw li qed niklu biżejjed. Imma mhux iż-żejjed jew in-nieqes. Mela ħa nappella l dawk il-ħafna illi anke qed jiraw dan il-programm. Illi meta inti tidħol f'dubju jekk kilx biżejjed jew le, kważi aħjar tgħid isma' għax m'iniex ċerta kilx biżejjed. Ħanieħu qal frotta oħra, ħanieħu qal ftit oħra lews li ment jaqblu għal li ment nagħmlu biex il-ħsara skont min qegħdin tabib. Għalfejn, għax waħda mill-akbar problemi tal-lum il-ġurnata kajn hija li n-nies meta jiddeċidu li jonqsu. Li fil-li kienu jgħidu xejn mhux ħażin tal-biżuppost. Fil-li jmorru l-estrem ieħor li ma tantx illi għal kull ċans li jkollhom jevitaw nibel. Dik ħadem kontrina bil-kbir. Għax kif qed ngħidu, ġisimna ħajles il-masil. U dik iż-żurzija allura dak il-masil mela jeżel allura x'ħam mela. U inderhom dan għamilha jgħidlek jiena kważi semx kuljum kull ma qed niekol. U fil-li tlif xeba' wejt daqqa x'istra ħasab. Għax ġarna. U allura xu jkun id-dormi pereżempju jgħidu 2000 kalorija kuljum. U waħda tajtom għal 500, dik id-differenza għal-bidu, u mux se jgħid ħanoqot minn għalja, u ħajt ħanarru fejn ġiba. U jgħabba tiġiba bix-xaħa. U mill-masil, allura ġismek għal-bidu jitħadu ħafna mill-wejt vera. Fil-bidu? Pero bad ma ġismek jidra fejn kuj. Taħi ħajtini ta' sebis, zemxu firmat kull-jum. Mela remmi, ħambaxxi l-effert li qed nagħmel. Ħanibda nagħmel l-affarijiet, ħanarru mill-masil, ħanibda nibgħat il-gajju qod bil-qiegħda aktar. ħanibda nibgħatu sinjali biex kemm jista' jkun jorqod, ħanibda nagħżlu iktar ħalli hu ma jużax enerġija. Mela f'daqqa waħda wara dak il-perjodu li vantaġġi ma li tikter il-salt, daqqa waħda ġismek għażmar li għadek qed tiekol żewġ tuffiħat waqaf jitlef il-biż. Għax mhux se jħallik illi inti taħli iktar enerġija. Mela x'ħanappella lil nisina? Ħanappella nagħmlu bil-kontra. Illi jekk inti qed tiekol daqshekk ġimgħa wara ġimgħatej wara ħadd ikol ftit-inqas, ta' wara ftit-inqas, ta' wara ftit-inqas, tal-imot li bil-kemm ġismek jinduna. Ġifieri mhux qed ngħidu llum qed nieħu breakfast, lunch, snack, u dinner. Il-ġimgħa ta' wara naqta' l-breakfast, ta' wara naqta' l-lunch, ta' wara naqta' l-dinner, le. Qed ngħidu naqqas grammi, letteralment, nutritionist u dietitian fil-fatek jgħidu le, inaqqas grammi minn ġimgħa wara l-oħra. Jekk ġismek però b'dak li qed tiekol, diġà qed titlef il-peace, diġà qed jara l-progress, għalissa tnaqqas xejn. Ħadd naqqas biss meta ġismek qed tinduna inti illi reġa' weħel, illi reġa' ġdidit fil-wejjeġ u forsi reġa' ġdidit fil-miżier. Però l-iktar importanti li nerġa' ngħid huma l-ħwejjeġ u l-mera. Mhux il-miżier, għax jekk inti qed tinbidel mill-ħwejjeġ u mill-mera, laqqas m'għandek għalfejn tnaqqas gramma ikel. Għaliex? Għax ġismek għadu qed jitlef ix-xaħam żejjed. Dak il-miżien huwa taħlita ta' ħafna affarijiet. Xaħam, ilma, xar, muskolu, kollox. Jiena jista' jkun, ngħidu jiena mara pereżempju, illi jiena qed jeffettwani dak ismin tax-xar. Jew jista' jkun illi jiena pereżempju kelli xaritu jiena tajtu. Kollox huwa kif. Il-iktar minn dak huwa x'naraw fil-mera kif jiġu nagħmlu. Apparti minn hekk anke wkoll partikolari għan-nisa skont jekk m'hemmx il-perjodi level ċifri wkoll taffettwa li nafu li l-ormoni anke wkoll nifhom perjodu ta' żmien anke wkoll matul ix-xahar. Okej, ħamorru għal reklam xejken 60 sekonda kollox tura darba ma Mattias aktar telefonati. il-xon minn PTR Marines ġewwa Rabat-Xon. 50 sekondi xtaqt li posta di informazzjoni xista wieħed isib għal PTR Marines. Karla, PTR Marines għabna nispeċjalizzaw fejn xaqsam dajes, tajjeb, dajes, dingis, ribs, moturi, outboards, trailers, u dak kollu li wieħed għandu bżonn għad-dajsa tiegħu ħanejtek.
għal-boots ta' kulħadd. Għalbu ta' kulħadd iva Karl jibdew minn sempliċi 400 euros u ovvjament jibqgħu tilajn il fuq. Wieħed għandu jċaġġilna Karl għal dak kollu ħanejtek li għandu bżonn. U aħna nkunu nistgħu naqblu mill-aħjar li nistgħu. Jekk inti tixtieq li l-ħolma tiegħek issir realtà u dan is-sajf ikollok video dajsa, allura rrikorri għand PTR Marines li jinsabu ir-Rabat. Ovvjament Stanley u tajjeb ilek jisemmina fil-għaxija fil-repetizzjoni u ma nofsina li tajjeb ilek li jożbok jisemmina f'dawn il-ħiniet tal-ġurnata nsemmi għaddaw t-anzjani għaddaw jinsabhom disposti li forsi jistribu ġidar privata tagħhom, isptarijiet, li dawk li seguna forsi mill-kazini u ġvera dawk li jistabdew dawk il-stanar stanar allura il-polizija u l-program tagħna fakkarkom li matul il-ġranet tas-sajf aħna xorta waħda li nħawad li l-trasmissjoni tagħna b'xanti li telef ta' kullu dawn aktar telefonati għal Mattias Grasso. Hello. Hello, Insellimnek. issa jmurek. Nirringrazzja tal-istazzjoni interessanti li għandek, nixtieq nistaqsil Mattia kif tiġbok. Jiena verament nixtieq nagħmlu ftit-tlieta. Issa għallumna li peress li huwa għandu grupp H u jiena grupp H. Nistgħu nagħmlu l-istazzjeta innaqsu aħna anzjani jew innaqsu xi typical għadan dak inti niklu l-istazzjeta. Forse naqsu l-istess affarijiet, dak tajjeb peress li m'għandix l-istazzjoni. Kien interessanti ħafna Karl, dan kien hemm tabib fil-fatt illi ftit snin ilu ħaġa teorija illi aħna skont it-tita dentana hemm ikel illi aħjar nefidaw u hemm ikel aħjar nindu minnu u hemm ikel huwa fi ta' nofs. Però hemm min ngħid vera interessanti għax dejjem dik inqara kontroversja. Hemm min jgħidlek jiena meta mxejt magħha tgħix kemm ħassejtni aħjar. Hemm min jgħidlek isma' jiena persaġ billi pereżempju nieħu l-ħalib jiena m'għandi xejn, ma nħoss xejn ta' barra minha. Bażikament kull individwu Karl huwa differenti. Kun kellna nimxu aħna ma' teorija pereżempju fost l-affarijiet li jgħid dan it-tabib kien qal illi minnu bla type O pereżempju għandu jevita l-ħalib. Kieku jiena kelli nimxi magħha fil-fatt hija vera li jiena id-daqsxejn intolleri tal-ħalib ikolli ċertu problemi fost minn fuq ġieli kolli bżonn kamra ta' malaj għax il-ħalib ma jaqbilx miegħu. Però hija li huwa bla type O wkoll jista' jieħu letteralment ġamp tajjeb ħalib u ma jiġri l-ebda sintomi minn dan. Forsi ħares lejn intolleranza tal-ikel ukoll ta' xejn dubju. Jista' jiġri hemm ċertu eżami ta' l-lista u li jsiru l-lista li jista' jagħtu indikazzjoni ħafna ħjar li jkun verità. Imma il-problema ta' dan l-approach ħafna minn nies jgħidulek ukoll ħafna professjonisti hija li hija istintiva sejn. Illi pereżempju anke fejn jitħallaq ma jgħidlek jekk inti tajb hekk. Evita dak it-tip tal-laħam u dak it-tip tal-laħam u mara dak it-tip tal-laħam biss, jew inkella dak it-tip tal-laħam abjad biss, jew għandek tnejn tlieta m'għandekx iktar, pereżempju, dak kif allura jista' jkun xi ftit li huwa too limiting għal xejn. Għax billi inti tieħu ikel ħelti ieħor illi forsi skont dan it-tabib mhuwiex l-aħjar għalik, mhux se jiġri lek fil-verità. Hemm differenza bejn inti tagħmel dita xi kelma tagħmel dejjem ngħidu hija pasta ħafna. Għaltu tagħmel dita inti minħabba li għandek xi tip ta' intolleranza ta' li wkoll qed taffettwa n-nefħa u n-nefħa. U għaltu tagħmel dita inti bilanċjata biex inti mod globali tnaqqas il-pis. Però jiena hawnhekk llum qed nemmen aktar minn qabel li d-dita bilanċjata biex tnaqqas il-pis waħedha naħseb li llum ma taħdimx. Il-banda l-oħra tista' mhux titrejni kemm titrejni għal kull bżal ta' ċokolata, niti ta' alkohol, qegħdin niftehmu ħafna. Protein, inti dejjem noqta sejja hekk. Dak huwa l-bilanċ. Iktar ħaġa diffiċli biex insibu il-bilanċ. Issa jien naħseb li tkollok U hija sita ħajja Asma biex pereżempju persuna dita jagħmel dita bilanċjata.
sewa ta' naħseb ma tkunx il-banda l-għor naħseb li persuna jibda jiċċaqla verament il-dokument għandux għalfej għal-ħamd s-serviterina juġa. Mux bil-moderazzjoni tijaw, naħseb li għandu pass. U għapparti minn hekk, il-tub tal-ħama fil-fatt huwa part and parts li jgħidu, għalli ġifieri. Huwa normali anke qed tkun sempliċi bix-xejn, inti ilek ma tiċċaqla. Tipikament l-għada ġismek qisu ħadak il-messaġġ li jistgħu bdejna niċċaqalu. Il-kollu bżonn li jibda jirkupra. Allura jibda anke jħossha ċertu sintomi ta' tub tal-ħama. Li huwa b'xaġ normali. Ġifieri, il-tub tal-ħama u l-uġieħ huma xi ħaġa differenti. Mela inti qed tħoss literalment isu dak iċ-ċirklu sornet, iċ-ċirklu sul-benġi, benġi fil-muscles, dak huwa rajt. L-inkwit ikun li pereżempju jien fett juġa pereżempju qasba ta' sieħ, kiex differenti, ġifieri soġġett il-koppa sew. Mela it-teorija hemm min jgħid no pain, no gain, dik hija ħrafa u apparti minn hekk għalija hija xi ħaġa perikoluża. Perenti biex tiggejja xi ħaġa, u kwesta xi ħaġa tissawwat. Jien nifhem forsi minn fejn ġejja dan, però kien ikun ħafna jekk ikun jgħidu no effort, no gain. Għax no pain, ma xuġieħ. Għax tudatnek jiena remedjeri jisma jgħalix waħdament. Ġgost, li noqgħod imbarki, noqgħod imreġġa. Rispett kollu tagħni dawk li l-poplu jerfgħu il-ħajti t-nejra likom għal-bodi li kolkom fuq diri u għal-għamilta. Però, xħattandu l-naqadija u n-għamil, mux nisnek maħna komuni, dil-frazi jużaw, forsi jużajt kellu naċċej profajl. Jużaw għan il-ġodu n-nerfarnani. Fissa skin kullħat ixie għal skin il-mela, u jara għal Il-pjaċir. Dik waħda, mela apparti il-riżultati, apparti minnek il-pjaċir u għal xi tħoss minn ġewwa, jiġifieri ġismek b'mod naturali għal kemm tajba. Tkellimna anke kemm illum anke id-darba l-oħra karjena u inti fuq l-ansjetà u d-depressjoni. L-antidepressants illi hija l-mediċina illi ħafna mit-tobba jagħtu bħala preskrizzjoni għal kura tal-ansjetà u d-depressjoni. Għandhom fihom dak li jgħidulhom endorphins. Dawn huma feel good factors biex ngħidulhom hekk, ġifieri jgħatita kimika, jek nistgħu ngħidu hekk, illi lilek ħatejnek tħossok ħafna ħjar. Ħatejnek tħossok iktar kalma, iktar pożittiva, iktar enerġetika, eċetera. Dan sabu illi biktar muċċar jiġi anka mill-exercise. Allura għala kemm il-darba. Illi inti waqt li qed tagħmel l-exercise, waqt forsi qed tagħmel xi ħaġa assurda bħal pereżempju interval rates, inti tgħid jismek kien ċertu kimika qed tiġi rilaxxata li qed tiġi tħossok pozittiva, nifsek, tolli self-esteem, tħossok enerġetika, għala kemm il-darba. Jiġifieri mhux is-sempliċi qatt li inti terfa' l-ħadd ħajja xi ħaġa, però minn ġewwa xi tkun qiegħed tħoss u speċjalment jekk inti tkunx qed tersaq li r-riżultati jew le. Mattias, nirringrazzjak, naħseb li kienet sessjoni oħra interessanti tal-limna, għajjimna diskussjoni, xi mod jew ieħor naħseb li motivajna lil xulxin biex kienet biex l-insabi li provaj wasilna wkoll Mattias ta' xħalkom biex inti tagħmel l-elf pass, ikun hemm l-ewwel pass biex hekk kolli qatt ma tista' tasal fid-destinazzjoni jekk ma tibdilx. Naħseb li hija teorija sempliċi ħafna u allura m'għandix naqtaw qalbi naqgħod. Wejjew nagħmlu kuraġġ lil xulxin. Forsi appell li nagħmlu b'mod ġenerali. U int fejn sejjer waj nistgħu dal-legs minn u hija minn ta' ma naħsibx li huwa tajjeb anzi b'mod kollettiv għandna nkunu ta' sostien u anke wkoll ta' spalla għal xulxin biex nagħmlu kuraġġ lil xulxin. Grazzi ħafna lilek. Għamarru issa sessjoni xanti, fil-kien ma' psikologu, Dr. Michael Nania, mbagħad wara ħajna għand magħna it-trikologista konsulent fuq xahar, u għal-ħabib tagħna għal-għamil.